Mhux aċċettabbli li f'soċjetà moderna Gonzi PN ikollu aċċess għall-informazzjoni tal-ħaddiema taċ-ċivili. F'Ħażabbar il-mexxej Laburista qal li l-fuljett anonimu mimli teddid u allegazzjonijiet folots mibgħut lil ħaddiema taċ-ċivil huwa r-riżultat tax-xibka li ħoloq il-Partit Nazzjonalista u li jinkixfet meta s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Pawlu Borġ Olivier bat email bi żball. Il-Prim Ministru bħala l-persuna li taħtu jaqa' s-servizz pubbliku has to come clean minn din l-affari li l-partit tiegħu għandu aċċess għal dejta privata tal-ħaddiema kollha tal-Gvern għaw Malta. Il-mexxej Laburista qal li suppost li l-Partit Nazzjonalista għamel qalba għal ġid u għall-aħjar, iżda l-ewwel pass li ħadu kien li bagħtu fuljett anonimu mimli gideb. Joseph Muscat qal li huwa jserraħ ras il-ħaddiema kollha taċ-ċivil li ma' gvern ġdid se jkunu jistgħu jaħdmu. Serħu raskom, speċjalment intom li vvotajtu jew li dejjem ivvotajtu lil Partit Nazzjonalista fil-passat. Serħu raskom jekk tivvotaw lil dan il-moviment u jekk tinkwetaw min ħajamel tajjeb għalikom nerġa' ngħidilkom. Jien, Joseph Muscat, nagħmel tajjeb għalikom il-koll. Jien nagħmel tajjeb għalikom il-koll. Gvern ġdid iġib lura d-direzzjoni li tilef pajjiżna u jassigura li jkun hawn kontabilità fejn flus it-taxpayers Maltin jintużaw b'mod għaqli. U mhux kif ġara fil-każ tar-riforma fit-trasport pubbliku fejn se jintefqu 18 miljun euro aktar milli miftijem f'sussidji minħabba it-taħwida li saret fir-rotot, jew fil-każ tal-Wasteserv fejn kuntratt ta' miljun euro spiċċa tela għal kuntratt ta' 29 miljun euro. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista joffri it-tama lil poplu Malti Wawċi għal futur il-bot minn kull biża' li tista' titnissel. Jekk il-poplu jrid bidla fid-direzzjoni, jekk il-poplu jrid illi jimxi b'direzzjoni differenti fejn l-affarijiet jisiru aħjar, fejn min għandu jibqa' jkollu, fejn min m'għandux intellawh il fuq, fejn noħolqu middle class ġdida, il-poplu jaf. L-unika għażla hija vot lil Partit Laburista u lil dan il-moviment tal-progressivi u l-moderati ġewwa pajjiżna li ħajwassalna biex flimkien serenità inħarsu l-futur u futur li jkun wieħed li jaqgħadna.